Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bella ħabbar li jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja, ġenituri ta' tfal bejn 18 u 23 sena b'diżabilità u neurodiverġenza se jingħataw allowance ta' 1,000 euro fis-sena biex ikunu jistgħu jinvestuhom f'terapija tfal biex jittejbu l-potenzjal ta' wliedhom. Waqt attività Tinda Idejat f'San Ġwan, Dr. Bella ħabbar ukoll il-ħolqien ta' Individual Support Account għal persuni b'diżabilità biex jingħata appoġġ personalizzat skont il-ħtiġijiet ta' kull individwu. Ħabbar ukoll li persuni b'diżabilità li jridu jsiru sidin ta' darhom se jkollhom għotja ta' 20,000 euro għal aktar dinjità. Fl-istess waqt ħabbar li l-Gvern se jkompli investi fis-servizzi tas-saħħa fosthom IVF u proċeduri bħal PGTM għal kopji. Dr. Bella qal li l-Gvern se jibqa' jipprovdi kura u mediċini lil kull min għandu bżonn, għalli dan juri kif il-Gvern irid ikun mal-bniedem f'kull pass tal-ħajja. Dwar is-saħħa l-Prim Ministru qal li l-Gvern se jsaħħaħ il-programmi ta' screening fosthom billi l-screening tal-kanċer tas-sider jitbaxxa l-età ta' 45 sena, filwaqt l-screening għall-kanċer tal-prostata jkun disponibbli għall-irġiel minn 50 sena l fuq. Semma wkoll il-vaċċin ta' HPV kontra l-kanċer tal-utru. Dwar il-proposti elettorali, Dr. Bella sostna li l-Gvern Laburista qatt ma wieħed miżuri mingħajr ma evalwa l-ispejjeż tagħhom u l-impatt fuq l-ekonomija. Għal il-proposti huma mibnija fuq dak li l-ekonomija mistennija tiġġenera fis-snin li ġejjin biex il-Gvern ikun jista' jwettaq miżuri għal ħajja aħjar għan-nies.